Il-kap nazzjonalista Bernard Grech sostna l-riżultat elettorali li kiseb il-partit tiegħu fl-aħħar elezzjoni għal konsilli lokali f'Ġunju li għadda kien l-aqwa wieħed anke meta wieħed jara r-riżultati fi żmien meta l-partit tiegħu kien fil-gvern. Fil-verità, dan mhux minnu, kif tixet analiżi tar-riżultati fi snin imsemmija minnu. Fil-fatt, is-sena l-oħra, il-Partit Nazzjonalista kiseb 44.3% tal-voti, inqas minn 44.6% fl-istess elezzjonijiet 10 snin qabel, fl-2014. Meta kien fil-gvern qabel l-2013, il-Partit Nazzjonalista wkoll ġieli kiseb riżultati ferm aħjar. Pereżempju, fl-2008 kien kiseb 46% tal-voti, waqt li fl-2003 kellu 48% favorih, waqt li l-aqwa riżultat ikun dak ta' 49% fis-sena 2000. Waqt li kien intervistat fuq il-podcast ta' Ricky Caruana fl-aħħar jiem, Grech sostna wkoll li sena ilu il-Partit Nazzjonalista żied kunsillier kważi f'kull lokalità u f'ħafna każi żied anke tnejn. Minkejja dan, ir-realtà li minn 68 lokalità il-Partit Nazzjonalista ma żidx kunsillieri f'40 minnhom u saħansitra naqqas f'5 lokalitajiet oħrajn, mhux l-inqas Bormla, fejn laqqas eleġġa mqar wieħed wara li rema l-aħjar kandidat li kellu bi spiċċa bla ebda rappreżentant. Żidna tista' tgħid kunsillier kważi f'kull lokalità u f'xi lokalitajiet żidna anke tnejn. Dan kollu sar taħt it-tmexxija tiegħek. Wara li għamel snin twal jiftaħar bir-rekord tal-gvernijiet ta' qabel l-2013, issa fuq dan il-podcast Grech spiċċa jiddisassoċja ruħu mod kategoriku minn dak li għamlu l-amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Tant li mhux biss qabel ma' Ricky Caruana li huma kellu x'jaqsam ma' tmexxija diżastruża nazzjonalista ta' bejn l-2013 u l-2020, iżda lanqas ma dak kollu sar qabel inbidel il-gvern fl-2013. Ninsew il-perjodu ta' bejn 2013 u 2020 inti ma kellekx taqsam xejn fihom mhux fer fuqek. Tajjeb, u nitħan qod ngħid diżastri li kienu din jagħmlu. Imbagħad dħalt int fil-logħba. Anke ta' qabel. Anke qabel it-13 ma kellix naqsam xejn.